Kollox insab fil-għama dwar investiment minn kumpanija Brażiljana li skont Lorenz Gonzi ilha diġà sena topera f'Malta. Kien fi frar li għadda l-ewwel darba li l-Prim Ministru semma din il-kumpanija u fissira bħala investiment kbir ħafna li ġej lejn pajjiżna. Jien nieħu pjaċir nafza illi minnaw ftit ieħor kumpanija kbira ħafna Brażiljana illi saret taf Malta f'nofs il-kriżi tal-Libja skoprit dil-pajjiż xkejken tagħna x'kapaċi joffri u issa sa tiddeċiedi li żarma minn post ieħor u tiġi f'pajjiżna. Issa dak issa naraw. 4 xhur wara fit-18 ta' Ġunju li għadda, id-deputat Laburista Gino Cauchi staqsa lill-Prim Ministru fiex waslu l-pjani dwar il-kumpanija Brażiljana. Gino Cauchi staqsa kemm qed tħaddem nies din il-kumpanija u f'liema qasam topera. Imma dawn id-dettalji ma natawx u l-Prim Ministru qal biss li ser jagħti risposta f'seduta oħra, tweġiba li baqgħet sal-lum ma natat qatt. Din il-kumpanija Brażiljana reġgħet issemmiet il-ġimgħa filgħaxija waqt id-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja politiċi. Kien il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li ġibet l-attenzjoni tal-Prim Ministru dwar kif l-investiment li kien wiegħed baqa' ma twettax. Minkejja li kien ħabbru għall-ewwel fi frar li għadda, Lorenz Gonzi wieġeb li din il-kumpanija ilha diġà sena topera f'Malta, imma wkoll naqas milli jagħti dettalji dwarha. Mela, l-ewwel. Jiddispjaċini ninformak li l-kumpanija li semmejt tal-Brażil effettivament ċaqalqet il-headquarters tagħha mill-Brażil u ġabita Malta u qiegħda topera minn Malta u tidħol fis-suq ġewwa l-Libja. U jiddispjaċini għaddit sena u għadek ma tafx bieħda. Iżda wara d-dikjerazzjoni ta' Lorenz Gonzi fid-dibattitu, l-uffiċċju tal-Prim Ministru għażel illi ma jweġibx il-mistoqsijiet ta' One News dwar il-kumpanija Brażiljana. Staqsejna l-uffiċjal tal-Midja Gordon Pisani xi żviluppa matul is-sena wara l-pjani mħabbra fit-8 ta' frar illi għadda, meta saret ir-relokazzjoni tal-kumpanija f'Malta, kemm għamlet investiment sa issa f'liema qasam topera, kemm qed tħaddem nies bħalissa u f'liema lokalità jinsab l-uffiċċju tagħha. L-istess domandi saru wkoll lill-Ministeru tal-Finanzi li taħtu ta' Malta Enterprise, responsabbli mill-investiment f'pajjiżna. Miż-żewġ bnadi ngħatajna risposta identika, jiġifieri li l-kumpanija li refera għaliha il-Prim Ministru hija kumpanija internazzjonali Brażiljana li ddeċidiet li tirloka l-uffiċċju tagħha f'Malta fid-dawl ta' dak li kien għaddej fil-Libja. Qalu li l-kumpanija tikkoordina minn Malta proġetti ta' kostruzzjoni fl-Afrika. Dwar id-dettalji l-oħra jeżistu mistoqsijiet kbar.